Il-Lussemburgu se jkun l-ewwel pajjiż fl-Ewropa li jillegalizza l-produzzjoni u l-użu tal-kannabis għal skopijiet rekreattivi. F'intervista ma' Politico, il-Ministru għas-Saħħa tal-Lussemburgu ddikjara b'mod skjett li l-politika dwar id-droga tal-aħħar 50 sena falliet. Li ma nħallu l-użu ta' xejn għamel is-sitwazzjoni aktar interessanti għaż-żgħażagħ qalet Jan Schneider li sostna li qed jittama li kulħadd ikollu attitudni ta' moħħ aktar miftuħ dwar is-suġġett tal-użu ta' drogi. L-abbozz ta' liġi dwar kif għandha ssir ir-riforma mistenni jkun lest sa naħar tas-sena biex l-implementazzjoni issir fuq sentejn. Il-Gvern tal-Lussemburgu qiegħed iħeġġeġ ukoll pajjiżi Ewropej oħra biex huma wkoll janalizzaw is-sitwazzjoni b'moħħ miftuħ. Bil-bidliet li se jsiru fil-Lussemburgu, persuni li għandhom aktar minn 18-il sena se jkunu jistgħu jixtru il-kannabis għal skop rikreattiv. Il-produzzjoni u d-distribuzzjoni se tkun ikkontrollata mill-Istat permezz ta' aġenzija li se tinħoloq apposta. Wieħed mhux se jkun jista' jkabbar il-kannabis u se jkun projbit li turisti jixtru il-kannabis mill-Lussemburgu bilan li ma jinħoloqx suq ta' turiżmu għad-droga. Meta din il-bidla tidħol fis-seħħ, il-Lussemburgu se jingħaqad mal-Kanada, l-Urugwaj u numru oħra ta' stati fl-Amerika li diġà implementaw bidla ta' dan it-tip. Fil-fatt, jidher li kien hemm kollaborazzjoni bejn il-Kanada u l-Lussemburgu b'tal-ewwel jassistu lil pajjiż Ewropew fit-tfassil tal-liġi l-ġdida. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.